U d-deme k n il komplament tal-ġurnata t-tajba u n il għal-program Newsline. L-lum il-ġimma il-13 ta' jannar sena 2023. Għanusrukom tarif dwar il-grupp m Minus One. Grupp mir Romol għal Romol. Senisimu għalix t dana il-grupp u xġit għet jgħamil l-dawn il-persuni fil-programm Newsline tal-lum sen komplu nitkelmu dwar il libreriji pubbliċi u l-lum sen laqawkom mal-librar. ħana xinuwa ir rwol tal-librar fil libreriji pubbliċi. L-ikbar telfa għal-individwu hija meta imut membru li jkun l-aktar għarib tijaw fiħdan il-familja. U bla dubju din tenħas l-aktar meta imut membru minn kopja u għallura il-parti l-oħra tormol. Għal dawn l-individwi, għal dawn l-romol, l-ħajja tinqalab immedjatament ta' fuq. U jekk l-individu ma jisibx immedjatament sabar u għajnuna biex jikumbatti s-situazzjoni li kun sabru fija, jista' jgħaddi minn periodu ikra ħafna. U maħafna ħafna dawk l romol li sabu wens meħtieċ u importanti fil-grupp imsejja minus one. Minn dan il-grupp l lum għandimijaj li ċer persin tijow, il-sur Viktor Galja. Viktor, Sallim lek u grazzi tal-istadina. Viktor, il-grupp Majna Swan u għad dedikazz għal-Romol, xunu l-iskop tiju għalix individu li kun Romol għandu jew għanda t-sieħab f'dan għal-grupp? Għara, meta Tormol, inti t naqra mis soċjeta Timtela dubji, timtela mistoqsijiet, timtela rabja u mux kullħat jibda jifem minn xiex inti għaddej empatija għassib ta' ma jifmuk li. U s-solitudni hija problema kbira. Is-solitudni ma tfissirx ma kemm qiegħed nis għax tista' istatku ma' il-fruħ u tħossok waħdek. Fimta lura meta tissiħeb fi grupp bħal mu minus ma li huwa grupp mamul mir romol għal romol inti ħassib nies li għaddew mill-istess storja tiegħek qablek jew miegħek. Maħna kważi kull ġimma jkollna xi Dika e jadak diffikulta għal-gruppa, xinti jekniħdu it-triq tar u l bħala triq, muxkul ħat t fl-istess pozizjoni. Allura, muxkul ħat kollu bżon l-istess saffariet. Jiena jarme s-sabasnin. U bħala jarme l-ħassajta kbira wis biex din it-triq -di. U ndunajt -it l-għandi bżon lajnuna. Jien nishtiqna me l tal ta' l jkun hemm min jikun Tatjana, dinna ġej, bad fl-aħħar naqra l li Jibdejt fej sejjer minn min san sejb għan xi xiskos nis jikpu Aħna ikun hemm dak li jkun nisimgħuh, jiena nisma' ħafna. Ftejt nitkellem, nisma' ħafna Dak li jikun ikollu bżonn joħroġ l emozjoni t tittisimgħu. Ekku, kif fil Viktor, dan il-grupp jgħajn l-Romo li li biex jisibu li l-om il fusom t-telfa kbira li kun ġara. Jara, kif diġat, l ak inti t-istat t-ħosruħek li n-ti wahdek li dak li ġara ġara li l-ek biss li n-ti biss għaddej minn din il-situazzjoni. Meta ta' mela ma' li li kullħat t-kun għadda minn din l-istoria qablek, inti għat n li m'intix waħdek. x-wahdek. Uġi kultant n nħossu, unħossu għun din u d-dar waħedna. Nkomplu ninal. Nkomplu ninal u li, meta fil-fat t-taħdem bil-maqlub. Inti t-tamil kuraċ. Nemmen ta' li t-tamil kuraċ, u jja vera li t-tamil kuraċ. Forse faċ faċli la' asu. faċli inti li, li tajt minja forse t-kunom il-tletin sena ma l-istess persu u nufda u għadha mux Ma tkunx kunx faċli, un bat t-bda tajt jina fej fi grupp para fi u daw la' farijiet. Parwan istaħan li nara kambjament gbirjen fil-membrita warra xarri jtletċu li kunu jlom iġu f-figru. Lawen, netta maħbib berri ġoddaw, Għax inti t-istatkun, erbaħam skopi għabel, toħroġ ohroġ dajem fl-imkien, kun uħbib, meta xaħat jormul. L-oħrajna jġu f-difikulta, anki kif kelmu fuqek, anki sempliciment jeku jħed binno ċensi għajġ sajrit l-ul-mara, jinti ħatħossaw, għax tajet il mara tegħi jinaqsiet. Fimti ġivinti t tibni ħajja, personali najdela jn, u ħajja soċiali ġdejda u biex tibna ħajja soċjali ġdida ibsal bil toqgħod id-dar. Jiena għax hawn min jgħidlek iż-żmien ta' fiera nħobb inġib l ta' meta tkun għaddej bil-karozza u tiqaflek il-karozza. Billi tinżel tiftaħ il-boni u toqgħod ħares lejl magna il-karozza ma tibqa' wiefa. Jistgħu jgħaddu ħames snin għax snin u xrin sena, xi karozza wiefa ħa tibqa'. Mentri jekk tfittex lajnuna, ħajsewilek xi ħadd il-karozza, ħatu azzjoni. U t tista' tal u xini l-esperienza li jaddu minna minn jormol u sintendi din l-esperienza jaqsmu għama uħrajn kif għattajdin inti li jaddu minn l-istess esperienza għanka fil għati li t-organizzaw intom. Għara, jina emma f li n-nisa jibbatu wizziet u emma f li l-rġieli jibbatu iżjed. Emma f ta' d-dar xin nisa jkunu kolla ġodda li jom. F-fariet sens mux ta' d pal karotzi. Għasarat, feddaru daw laffariet. Allora, mekk il-nisa ħajbatu użjet. L-irġil ħajbatu użjet minnaħal min u l-irġil, ma'jkunux jafu, per eżempju, jisajru. Dik problema kbira, u għax, n-tet-tebqa t U jihdu sipa fariet uħra da' ħasil ta' ħwejje, tal-ħad, jennaf t-indir. Għasgur, għasgur, għasgur. Għavolja, ħajja mbid-diet. Għallu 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 għallu

Ekku, ja partim mill ħajja u koll. Ja partim il ħajja u minn ja partim il ħajja u minn jajte tal-ħajja. fil ħati li t-organizzaw, il Romol fil-fat jiftħu album? Anka ma xulxina la darba jisiru jafu li jem ħor li għadam l-istess esperienzi forsi jibdew jitkelmu. Ara, il-karattru mux ta' kullħat l-istess, għaw minn għalih u jitkellem u d-dim s-sittir ruħ. Pero għaw minn un Mjena bat sistema l-aktar meta jkunu ġejjem membri rġil ġodda nintaqa' magħhom naqra jien qabel biex nippreparahom nara l-grupp, ngħidilhom xinu l-grupp u x'namlu x'ma nagħmlux. l il-grupp hemm min għaxar snin membru fil grupu u hemm min ilu iżjed allura l-ħbiberej jikibru. U inti allura meta inti persuna ġdejda, ħat tħol fil-grupp fejn dġaħċertu ċertu ħbiberejja tħossok daqsxejn maqtuh يكون إيه نوت اللي تفتش السابورت ومبطن تنقطعلك وحده كان وقت اللعا ينا نام اللي ترتين لي لكن نفسك هات منا ما ندوش باكتا يا ماشي ماجيك جفري دا. دي دي, دي تتهدم فوق هفنا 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 تتهدم فوقا ومش فاش لاش سبيشال الاسبتشال مت ما تكونش لوشدو ما, تست... ما تبدش تحساب مية في المية تبدا تهو هفنا ديجيزيونيت ماجلينيا وما تهوش ديجيزيونيت għax inti tkun isek għaddej bil-karotza u mill-lejn tijak. U tkun trit fit-test terġa' tidħol mill-aktar fis possibbli fil-lejn U meta naġlu fid-deċiżjonijiet li nieħdu x'aktarx nisbaljaw. Ekku. Intom torganizzaw dawna il-qad mod regolari u sintendi tistidu anke esperti biex jiġu jkellmukom l romol x'pariri jagħtukom dawn l-esperti. Ara, l-ewwel net kulħadd jgħidlek biex taqsam l l-esperjenzi tiegħek u l tiegħek ġewwa, iżjed għet tamer ħsara mill-leġit. Allura, anke l-esperti għajdu l-ek tkellem t-kellem, t-kellem, u għadġa t-kellem. Iftħax jekk qed tiftaħ t jiena xi t-ġini diffikultan k-nitkellem x-matfalti għaj. Għax najduħan u għatnobbijom bil-problemi t-għajin, għax t jekk jek jint lift l-mara, t-falti għaj t l Ekkum. Ġifri, għaddej minn-niket tiegħu Imma, Anki ma tkunx esperta, għana xseb kull jaf li għandu bżon juħroċ l-emozjoniet, le Meta zom l-emozjoniet tijak. Ġo fejk, etta merħsara, minn min ta' ħat ibdaqat. Inti l-għol ma trittam, tittacċetta l-fat li inti ormult. Tittacċetta l-fat li dik il-mara, dik il-raġel li għamil snin twal, li għbirt maħħom, mux sa' tormizjet, ija diffiċli ta'

u noqdu najdu u najdu għek, u najdu għek, issa irridu neħxu, illum. Jillaqas noqot naħseb ħafna fuq il-futur ta' għax il-futur manna lebda garanzija fuq. Jina il-prezent, u l-prezent irridu neħxu. inut li noqdu Aħna irridu neħxu. u meta titħol fi grupp bħal da' jina aħna ntajna bħala grupp għax daħlet fajitna l-mewt, pero aħna l-ħajja. Jina l-għana tijajna ferhana l-membri. N-namal kurat ta' kulħat tajem fil-bidu diffiċli, imma li. M-mħajad ġiħġizmim, tħossok ferħan. u fil-fat, ikkunem ċirkostanzi, Viktor, meta fejn permets ta' danal grupp, permets ta' l-attivitaj li t-organizzaw għal-membri ta' kom, jimbtu relazzjoni ġodda li jwaslu għal-aħda ben kopja ġdida? Fost il-membri ta' kom? Ikkunem, ikkunem, istanti, eħe. Pero nix t-għinnam l-ċara, ħana maħni x agency. Ekku, grupp l-ċirkostanzi, pero fejkunem minnisa l-rġil ma tistax tajtu jena stess għandi relazzjoni ma għarm l il mill grupp ħafna jasbu ta' meta jkollok relazzjoni ġdida, inti jattam għalek għaxin sejt li l-mara jew li l-raġel. Din ġini jadan mux il-kas. Jena ma l-partner fuq il-raġel taħħan nitkelmu ħafna, fuq il-mara ti nitkelmu ħafna, u għek għandu jkun. Pero jkun fejjim b'tu relazzjonijiet, jistatkun ma tkunx relazzjoni bej mara u raġel, jistatkun relazzjoni bis. Kollo xugwa relazzjoni. Eġiferi, dak li kunja id-lakjena marriċ laħar. Anka għal-kumpanija? Għal-kumpanija, jo, għax inti tħossok u specialment dawn il-festi l-adna kem għaddejna, dawn ikun użmin li ħafna. Kelkom kaziħid matul dawn il-festi li kelkom membri ġodda, li anka tilfu il-partner jo s-sihab jo appuntu f'dawn il ġranet ta' festi. Eħe, Pero titilfu meta titilfu matul is-sena meta tiġi l-ewwel milied speċjalment il-milied u x'ar tiġembru huma diffiċli ħafna. Jiena naħseb li huma l-iżjed żmien diffiċli aktar mill days, aktar minn Mother's Day, aktar minn Fedaz. Tara l-kumplament. Għax tara kulħadd jiċċelebra u jifraħ wik li tkbar u dwal u diskors u l-qasnaf x'ma tarax. U inti waħdek hu. Inti waħdek. Jiena Nafli li li kuna u għax ikalmuna ħafna njess, njessi, naf li kuna u għaddej. Jina dal-axħar kena kena xort, s-sem għan intervista zaħira fl-ħabarijiet tal-PBS. Jina kot naflaw u problema ta tas solitudni, pero ma kontx nafli birek, jina li ċempillek ġuvni, ġuvni ta' u jgħid l jina nikpilħin kollu d-dar wahdi, għax mitu li l-ġenituri u mandilħat. Naturalment ma jistax jiġi fil-grupp xaħna grupp romol bis. Ma jina nsemmi gruppi oħra, jina laqwa li nara n-nis li ħarġu għamluħ luħbi berijie ġodda għek, għan miex Romol, għax mux il-Romol bis sibatu, għaw għafna n-nis sibatu, pero għrub għaj naħdmu bis ma' Romol, Aħna kolla Romol u naħdmu ma' Romol. Mill-esperienza ta'kom f'dana il-grupp Viktor, xpari jiftati li romol li li għat ma' jkun ura u xewqa, jew il-ħedġa li jissihbu f'dan il-grupp. inti biex tattendi fi grupp tħalli l jaqbatu, li ċemplu t-fala ħana, jidun nisman dil-mami mit id u l-mami dajja muħed d dar Imma l-mami ma tkunx l-esta li tġi fi grupp. Ma t li l-ewel pass. Mux l-ewel pass li jekkun ta' tjawna, jgħun it-tini pass li jiġu. Allora jekkun hemm ħafna li jgħun ta' tjawna ċertifikat tal-mew ta' xaħna, naħna nesiġu li biex dak li jkun jissihib Mirit jibat iċ li ħna romol bis. U l-karti tal-identita, dawk bis nitol botaġ veri. Pero t-fali jibdew jindunaw u għossu li l-om jew il-missir għet jinqata liħ wahdu. Allura jamlu l-kuraġ biex jattenti fi Meta l-om jew il-missir ma jkunux għadhom l-esti biex jattendu. U dik toħlo daqxaj problema, jazjiet jiddejqu. Għax inti t-taċċetta l-għandek bżon lajnuna u l-għandek t-taċċetta. Inut li t-mur fi da jisak mort għan t-tabib, bittik il-mistur, imbat ma t-ħodix. Jinnut li jut mur għan t-tabib. Issaħna aħna bħala grupp ma natu xkura, eh, ġifiri, aħna bl-attivita li namlu, eh, inkunu għetnejnu l-dak li kun jibni ħajja soċjali. U għetta tu għen su kollu, sapport. Sapport, u finni, jina nistana ċerta kli l-ħin kollu għaddej fuq il-grupp. Ġili ċemplu li mu jkollum bżon li xħat jismaxħom jajdu kelma jina nisma l-kulħat teġifiri, għanki minn ma jkunx armel, għax nħosli u għad-doverti għaj l dak li jkun teħna t-tisimaw, għax ħafna drabi mux pariri u għamelek u għamelek u għamelek. Għamelek u għamelek u għamelek u għamelek u li u għamelek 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 u u u u Jena ġili kalmuni ta' membri ġili jkunu lipsu ġajjien u ma jieġuċ. Ġifri l-est d-dar biex jieġu fil-grupp. Jieġri xaħġa ta' ħin u ma jieġuċ. Kena u minn tela fil-karotza startja biex jieġi u raġa nizel. Ġifri jena nifem ta' ġifri muqtna menn xej sempliċi. Nifem ma' dak l-għol pass. Pero mbat me jieġu jimbtuħ bi berijji u għek għanki fejna fjena jisifru fl-imkienu.

jħossu li jixti u ma' nis oħrajn li jkunu għaddew mill-istess esperienza. ċir di biex jissiebu fil group minus one. em l-ewel net il-grupp tana kifat u għarrom u bis u għamum l-mirrom u għarrom bis U biex titħol ma' imbrumana, titkun għadek 65 sena. U l kienet tritkun għadek sal u dal-axħar tal-lajnija għal-65. Ma' xellum il-bnidem evolva, l bnidem ikollu 63 sena jkun jrit jibni johra

Ejjew, għax zgur għassibu s-sapport. Unnaf, vik, ġebtu e li u koll ħriċt ktip inti, għara l-maltem. Ejjew, titlu ta' sew ideali għal-grup ta' U għaktib li ta' fna sodisfazzjon, jena ma' fittix li u dojedu li prosetu, mux prosetu għetta, jena l-unika skop li kelli li nejn. Jena differenti, ta' li fuqx differenti, jena l-papatija jken je armel. Ġifri jiena mittini mara ta' missiri. Allura, minn meta kont zaħir, kot ġifiri li tkun armel, aħna ġieli kienu jadunna tal-armel l-inna. li tkun armel kienet t So. Em Plasek jiena ormolt kelli x-51. U jiena bnidem li nħob nikteb u nħoħraċ l-emozjoni t-tijaj bajna forsi kontin kunet nħu kafe maċħat, jajċaħħaġa u najd-detajja biex tiktep. U nħuqat naħsef tejtu nikteb Plasek, dak il-ktib em l-esperienzi ta' Romu l osra, li jumma membri mana, kulħat jajt l-istoria tijaw fil-qasir, pero u għaktib li mil-komment li l-ċevej, jt-tejna għafna soddisfazzjon. Ek, kif għat-tejden inti jem l-esperienzi. Jem l-esperienzi, għarru għaktib vera u mem xej vintat fiħ. Ek, u dak li naddu minnu għahna. Ja realta tal-ħajja. Ja realta tal-ħajja. Isur Viktor Galja, ċerperson tal-grup Minus One grupp li huwa format minn romol u jaħdem għal ġit tar-Romol.